Matul is-sena akademika 2019-2020, l-istudenti li komplew jistudjaw f'istituzzjonijiet post-sekondarji u terzjarji żdiedu b'aktar minn 3% meta mqabla mas-sena akademika ta' qabel. Fil-fatt, it-total ta' studenti li studjaw f'dawn iż-żewġ livelli ta' edukazzjoni tul is-sena akademika li rat il-bidu tal-pandemija kien ta' 26,673 student. L-istudenti li studjaw fl-iskola post-sekondarja kienu joddu għal 9,620, fil-waqt li kien hemm aktar minn 17,000 student jistudja f'livell terzjarju. Dawn iċ-ċifri ħarġu fis-statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, li uriet kif l-aktar suġġetti popolari fost studenti vokazzjonali f'livell post-sekondarju kienu dawk tas-servizzi, is-saħħa u n-negozju. Fejn titħol l-edukazzjoni terzjarja, il-maġġoranza tal-istudenti li kienu tfajliet u nisa segwew kors f'livell ta' baċċellerat, segwiti minn studenti li bdew masters. 66% tal-istudenti f'livell terzjarju kienu qed jistudjaw full-time u l-kumplament part-time. L-istatistika uriet ukoll żieda sinifikanti ta' aktar minn 15% fost studenti li jaħdu li jsegwu xi kors part-time f'livell terzjarju.